Il-lejla tajba ħbibti u tajba jgħatku, memx l-ebda dubju l-lejla. Ġo l-Allianz Stadium ta' Turin, Juventus jelbu l-Napoli b'go waħdieni ta' Gatti. Mill-ġdid, Iva Gatti, id-difensur li trasforma ruħu f'attakkant. Dak li mhumiex qegħdin jagħmlu l-attakkanti tal-Juventus, qegħdin jagħmluh id-difensuri tal-Juventus. It-tielet telfa konsekuttiva minn 4 logħbiet għal Napoli taħt Mazzarri u din ir-rebħa tinżel għasel iktar mill-ħelu famuż tal-miliet. Ara jdoqx il-pannettone tal-miliet Mazzarri. Ma nistax tgħid dak il-president li għandhom. Niġi għall-logħba. Il-logħba nisqar illi fl-ewwel taqsima kienet logħba iktar miftuħa u jiena forsi kien konsert żbaljat sennejt illi mhux ħatkun daqshekk miftuħa. Fis-sens illi bdejt naħseb illi id-difiżi iktar se jalqu lil-Fulfin. Però ma kellux ikun kien hemm okkażjonijiet fuq iż-żewġ naħat ta' li kienu qed jilagħbu, però f'logħba bħal di min jiskurja jaqpa' bih. Din il-biċċa xogħol kont qed nitkellem ngħid il-verità mal-editur qabel il-logħba li l-Juventus labu mal-Inter li f'tip ta' logħbiet bħal dawn fl-Italja ġeneralment fejn Juventus li l-ikbar asset tagħhom huwa d-difiża bunker tista' tgħid illi tiddomina. Forsi l-Juventus għadni diżappuntat kif qed m'iniex fatagos tal-attakkanti, speċjalment nistenna xi ħaġa aħjar minn Dusan Vlahovic li sfortunatament għal ħabta ta' 7 minuta kellu joħroġ bi problema muskolari. Biss però mbagħad fit-tieni taqsima fl-opinjoni dejjem tiegħi għalkemm kien hemm ċansijiet, però speċjalment lejl aħħar tat-tieni taqsima insomma it-timijiet speċjalment il-Juventus għadu ħafna aktar attenti l-azzjonijiet speċjalment in-naħa Juventina naqsu. Niġi għal Paġelli. Szczesny żgur għandi sitta speċjalment għas-sejf li għamel fl taqsima li għan naqra marraqx kollox u mbagħad fit-tieni taqsima biżball ortodott li kien ħajamel. U nirringrazzjaw lil Alla li spiċċa il-plejer tan-Napoli kien offside. Gatti bla dubju ħanti ħalluha vot seba' li apparti li hemm kien lezz fuq wara qed iservi u l-gowl tal-lum jiswi iktar mill-logħba tal-Monza tgħidu li sorta 3 punti iva ma telab maċ-Champions tal-Italja u tirbħilhom hija boost tassew għal kumplament tal-logħb li ġej. Bremer ħantih sitta. Bremer forsi ma bedix il-logħba speċjalment fl-ewwel taqsima sew, però fit-tieni taqsima rajtu tieb immens. Danilo dejjem kien pront huwa il-veru captain tal-Juventus 6.5 u għadu stampat ġumuħi meta kien hemm Bremer ma niftakarx jekk kienx Osimhen illi kien miegħu kien ħajtlef il-balun talment daħal minn warajh dejjem kien preċiż fil-post. Cambiaso li pitter il-ballu għal fuq ras Gatti intih 6.5 sostituit minn Rugani l-Elħar li ħajkun bla vot. McKennie hija dak il-plejer li fis-sena huwa rivelazzjoni pożittiva. 6.5 oħra ma waqaf totalment jisu mutur. Sostituit minn Illing Junior li lejl aħħar mingħajr vot. Locatelli intih 6. Locatelli li wkoll kellu
logħba tajba f'nofs il-ground, ħasra li lejla ħal kellu dak il-batti back li swilu karta safra ma' plejer ta' Napli ma għaddiet ta' Locatelli. Kostic forsi l-iktar plejer li kien diżappuntanti, forsi xtaqna xi ħaġa iktar minn għandu fuq il-faxxa ċellugija inti ħamsa. Sostituit minn Alexandro lej 82 minuta, 8 minuti mitmin li mhux ħarfien għol. Chiesa li dribbling tiegħu kien kontinwu jiġri u sitta dal-plejer verament jixraqlu l-gowl. Sostituit minn kien li mhux ħarfien għol. Vlahovic sfortunatament bħal sieħbu is-ser u minn ġdid flob oħra negattiva. ħamsa ma nafx jew is-sistema ta' Allegri jew il-plejer minni ma nafx. Naqbad ngħid fuq da. Bad biex taxxaqa weġġa. Sostituit minn Milik illi Milik xorta ma impressjonani wisq iktar minn Vlahovic u inti 5.5. Allegri inti 6.5 u jaħ 6.5 kifet preċedentament fil-bidu tal-video bir-rebħa tal-lum żgur ħatolli l-moral lit-tim. Li jmiss, il-logħba li jmiss hija eżatt bħal-lum ġimgħa mal-Ġenova, mhix ħatkun logħba faċli xejn, żgur ġol Marassi, però nimxu logħba kif għamilna u xbajtni li għandhom jagħmlu l-Juventus ħalli t-target li nġu mal-ewwel erba' sekk imbagħad jiġi xi ħaġa oltre nsewlu bonus imma l-importanti li s-sena d-dieħla nkunu fiċ-Champions League. Mela, minna u pratikament si oħra dan il-video ħajkun fuq il-YouTube channel tal-Kamra Sportiva li nħeddidkom sabiex minn ma laħaqniex kun jista' jfittxu hemmhekk. U li minn hekk irid infakkarkom fil-logħba ta' għada fil-għaxija fejn għal-ħabta ta' 11 eżatt wara li tintemm il-logħba bejn Inter u Udinese l-editur Antonello Abela joħroġ live biex jagħti il-kummenti tiegħu dwar din il-partita li tkun għadha kif intemmet ftit ta' ħin qabel. Jiena minn tiegħi m'għandi xejn iktar xi nżid tal-lejla filwaqt li nawguralkom il-lejl it-tajjeb, nagħtikom il-kumplament tal-weekend it-tajjeb, forza Juve u finu alla fine ħbieb saħħiet.